Ian Chantar, ex-player ta' Sliema Wanderers, ġie liberat mill-akkuża li prova jixtri l-insieħbu tat-tim, Ian Azzopardi, sabiex jitilfu logħba li t-tim kellu kontra Ormi lura fl-2010. Skont l-akkużi, Chantar kien allegatament offra somma ta' €2,300 lil Azzopardi jumejn qabel il-logħba. Madankollu il-logħba intlabet u intrebħet minn Sliema 2-0. Il-każ beda wara li l-President ta' dak iż-żmien, Steve Abela, għamel rapport fuq l-allegazzjoni. Azzopardi allega li l-offerta saret iżda Chantar ċaħat u qal li Azzopardi kien sfurzat mill-kumitat biex jagħmel ir-rapport. Fil-kawża xedu diversi persuni fosthom plejers, il-coach u uffiċjal tal-klabb. Il-Maġistrat Donatella Frendo Di Mek sabet diversi inkonsistenzi fil-verżjoni ta' Azzopardi u rrimarkat li l-klabb ta' Sliema Wanderers der li kienet jipprova joħloq pressjoni fuq il-plejers u li saħansitra jipprova jagħmel pressjoni fuq Azzopardi biex jagħmel allegazzjoni falsa. Għalkemm Azzopardi baqa' jinsisti fuq il-verżjoni tiegħu, il-qorti ma sabitx provi biżejjed biex tikkonferma li Chantar rid jikkorrompih. Innotat ukoll kif Azzopardi ħalla jgħaddi lejl sħiħ qabel għamel l-allegazzjoni u ma provax jikkonfronta lil Chantar mill-ewwel. Il-Maġistrat semmit ukoll il-problemi ta' serjetà u affidibilità fil-klabb u l-possibilità li Azzopardi kien taħt pressjoni għax kien taħt suspett. Il-Maġistrat Frendo Di Mek illiberat lil Ian Chantar mill-akkuża ta' korruzzjoni.